Hemm persuni li jagħtu ħajjithom għat-tmexxija ta' dawn id-djar u għalhekk ridna ntaffu ftit minn dan il-piż. Dan kien kliem il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri waqt żjara li għamel flimkien ma' diversi ħaddiema mill-forzi Dixxiplinati f'numru ta' djar tat-tfal. Fuq inizjattiva tal-Ministeru inxtara ikel u materjal bżonjus ieħor b'risq dawn id-djar u l-Foodbank. Fost id-djar li gawdew minn din l-inizjattiva u fi kliemhom ingħataw tifsira differenti tal-Milied din is-sena hemm Dar Sagra Familja f'Ħażabbar. Milied b'differenza imma deep kif tajt bis-sens li ħafna nies ishom tħanna fl-ispirtu tal-Milied u fl-istess ħin qed ngħidu għalfejn qed nagħmlu l-Milied. U hemm messaġġ naħseb jiena li hu ta' valur ħafna iżjed Kristjan. Qatt ma nista' nieqaf ngħid grazzi. Il-Ministru Camilleri fisser li f'dawn iż-żminijiet wieħed irid jaħseb f'minhu iktar vulnerabbli fis-soċjetà. Bi-sforz żgħir ta' ħafna persuni ridna li dan il-Milied nagħmlu differenza u nferħu ħafna tfal. L-entitajiet li parteċipaw kienu l-Korp tal-Pulizija, id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili, il-Forzi Armati ta' Malta, l-Aġenzija s-Servizzi Korrettivi u l-Leża. U l-attività laħqet il-qofol tagħha fi Pjazza Kastilja fejn tpoġġew rigali għall-inizjattiva Rigal b'imħabba.